Bonġu, law nisbonġu, mux se bil-kongressi. ġambol da. Jena, ċittadini jħor, għafem li jena soġġett il-linsin. Skolljali, għad kif għana għamil il-lum, jena t-snin kolla li dom, kemm li Prim Ministru. Il-Ministru dejjem għaddi xil korret, u għallura l-lum għankun li għat li nokun dan li defendi l-integrità tiegħi u n-sostni. Jena kull meta ħad deċiżjoni dejjem favur il-pazjent u favur il-pajjiż. Tant li anke tal-aħħar meta der li l-interess tal-pajjiż li nwarra mill-Ministru tal-Prim Ministru nirreżembri mill-Ministru mill-Prim Ministru ma x'aħseb hekk. Ovvjament ma qed niddependi lil nifsi l-qort mhux ngħid, però nfakkar li kont jien fl-2016 mhux fl-2016 ftit wara li sirt Ministru għas-Saħħa illi kont tlabt l-Awditur Ġenerali biex investigat il-konċessjoni ta' trasferijiet, investigazzjoni li għamel, investigazzjoni li għamel bil-dettall u li daħal dettall kbir, investigazzjoni li għamel 7 snin, investigazzjoni li provdiet let rapporti, investigazzjoni li eżoneratni minn kull tija u minn kull den. Dr. Fer, kif qed il-korruzzjoni investigazzjoni, Dr. Fer? Nibda d-defiża tiegħi biex dak il-li wara l-ġenerali